Enti, Iva, enti, kon taf li fil-ħames snin li għaddew inħadmu design produzzjoni għaw Malta u l-sena li għaddit kienet sena rekord għal-films l-aqwa sena f'għaxar snin. Iżda rridu namlu aktar, rridu nħolqu aktar karrieri. U biex namlu dan, nabżon li jilek. Għazel ġob fil-films. L-ħar sena, aktar minn 900 persona Maltija u 1000 barrani ħadmu fil-films pajizna. Dak xi fisser? Ifisser li hemm post għal aktar Maltin. L-industrija kibret b'suċċess. Issa għandha l-istabilità. M'għandix industrija tal-part-time jew waħda staġjonali. Imissa rridu jkollna aktar nies jaħdmu fil-films. Ħalli nġibu aktar films u noħolqu aktar jobs. Mastru daxxi, ħajjar, accountant, security, hairdresser, makeup artist, skulturi. Kull min huwa tekniku, kreattiv, artist għandna bżonkom. Aw ħafna xogħol fil-films u għalhekk qed inħarġu aktar nies. Rridu aktar nies jaħdmu fil-films biex inkunu nistgħu nġibu aktar films pajjiżna u b'aktar films pajjiżna ikollna aktar u aktar nies jaħdmu fil-films. Qed tifuni. U ħanidilkom sigriet magħruf biss ma' dawk li jaħdmu fil-films. Minn hemm isma' l-films ikun irid jibqa' jaħdem biss f'din l-industrija. Għamilna ħafna progress, imma rridu aktar progress u flimkien miegħek se nkunu nistgħu noħolqu aktar ġid. Għażel ġob fil-films illum. Rajt kemm għamilna suċċessi tul dawn l-aħħar ħames snin, issimmaġina kemm flimkien se nkunu nistgħu nġibu aktar films fi żmien li ġej. Aqbad il-mowbajl u bgħat messaġġ fuq 991-2130. Ma fadalli xi, ibgħat messaġġ issa. Għax intukoll jista' jkollok ġob sikur fil-films.